Kom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonello Bella jselmilkom u jagħtikom merħba 80 episodju mis-sensiela botta u risposta illum bil-ġimgħa kien programm il-ħamis minflok it-tnej minħabba li kont naqra ndispost għadni kont naqra ma nifraħx ukoll ma daqstant nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nawgura fejqan ta' malajr ukoll lil min jinsab ma jiflaħx bit-tama illi forsi dal-programm ikun qed iżommilkom kompanija. Mela qabel ma nibdew, l-ewwel qed nintroduċi il-membri tat-tim tagħna li hemm preżenti bħalissa illi huma Roberto De Brincat u Karl Pajnis, insellmilkom. Sellimlek Antonello, nsellem il-Karlu l-mistieden li għandna dak kollha li seguna. Buonasera, rġajna illum lest għal-gwerra. Good night. Nieħu nitkellmu fuq ir-ruħ Karl. Qabel ma nibdew tajb nagħtu wkoll ftit aġġornamenti mill-diversi logħbiet li hemm bħalissa għaddejjin, aġġornamenti li ħankunu qegħdin ngħaddulkom ukoll minn ħin għal ieħor. Malta f'logħba ta' ħbiberija tirbaħ 2-0 kontra Liechtenstein. Jurgen de Gabriele u autogol ta' Buħel jiddeċidu l-affari f'4 minuti fit-tieni taqsima. Bħalissa wkoll fost id-diversi logħbiet tal-UEFA Nations League li hemm għaddejjin għandna l-logħba Greċja-Ingilterra bl-Ingliżi diġà minn fuq grazzi għal Oli Watkins. Wara 7 minuti logħob Belġju-Italja għadha 0-0 kif ukoll ġewwa Wolverhampton ukoll hemm il-Grand Slam tad-darts kwart tal-final anzi t-tieni round fejn bħalissa m'għaddejja l-logħba bejn Ġermajn Watemela u Dimitri Van den Berg l-iskor huwa 5-5. Aġġornamenti fuq dawn it-tliet logħbiet ser nkunu qegħdin ngħadduhomkom matul il-perkors tal-programm. Qabel ma nibdew bħas-soltu nagħmlu l-introduzzjoni tagħna qabel ma mbagħad inħalli fidej Karl Pajnis biex ikun jista' jmexxi l-ewwel parti tal-programm. Imma qabel xejn inħallu fidej l-enna mser tagħna Lorjana Brincat biex ittina t-temi tal-programm tal-lejla. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu punti maqsuma fil-Big Match ta' San Siro, tmiem drammatiku għall-ewwel fażi tal-Kampjonat Premier, 5 vantaġġ għar-Reds, kriżi bla preċedent tas-City. Karl fidejk. Buonasera, mela. Għalkemm għandi 700 sena biex nibda nirrakkonta dal-jiem turbulenti li kien hemm f'Ruma, qabel imma irrid nibda u nerġa' nilbes il-panni mhux tal-editur imma tal-preżentatur tar-rokna tal-lum. Mela nirringrazzja l-Antonello ta' dil-fiduċja li qed jafdali, napprezza immens, grazzi Antonello. Insellem il-ħabib tiegħi kollega u wieħed mill-iktar nies li hu pjaċir nitkellem miegħu u vera nitgħallem minnu Roberto De Brincat huwa bniedem mirqum anke kif jagħti il-kummenti tiegħu fuq il-futbol vera prosit Roberto u vera nħu pjaċir u llejla magħna għandna bniedem uċċu għaddaw l-iktar minn tiegħi żgur għandna l-Aron Sammut li huwa supporter ta' Napoli. Hello, hi, Karl. Grazzi Aron tal-li l-qajt l-istedina tagħna. Aron ħajkun magħna ġifieri biex jikkummenta ma l-editur tagħna fuq il-logħba għalija l-logħba tal-ġen kienet il-logħba tal-Penthouse għax aħna għandna dik aħna min ikun il-first min ikun fl-ewwel pożizzjoni Aron għandna tradizzjoni li ngħidu dan qiegħed fil-Penthouse u kienet ġifieri logħba li ħaqhom il-ġistimijiet għax nemmen ħafna fihom nemmen li huma l-favoriti net. It-tnejn li huma li jirbħullik għandek l-Inter kienu tiġa qedem imma fl-opinjoni tiegħi battew ftit speċjalment fid-difiża u n-Napli tim tajjeb b'konduttir tajjeb, ġifieri plus
li daw jistgħu jikkonċentraw u jiffukaw sempliċiment fuq logħba waħda indifferenza meta jkollok ifimni ikollok it-tim irid jikkonċentraw aktar. Karl, kemm interrompik, għadhom kemm skurjaw l-Italja. Bomba, grazzi mela Rob. Tonali skurja. Min skurja? Tonali. Tonali, mela naġġornaw l-semmija u telespettaturi tagħna u YouTubers u whatever li l-Italja marru fil-vantaġġ kontra l-Belġium permezz ta' Tonali. Go to have xejn. Mela, mhux aħjar nitilqu, mela, naraw li nibda Antonello, ħanat il-preċedenza l-ħabib ta' Aaron bħala guest. X'taħseb? X'inhu ma l-opinjonijiet tiegħek, Aaron, fuq il-logħba tal-ħadd? Napoli ovvjament, Inter Napoli. Iva, grazzi Carlo ħaġa, grazzi Antonello, Roberto tal-li dejjem tistennuna fil-programm tagħkom. Il-logħba tal-ħadd kienet logħba importanti ħafna bdew jgħidu diġà partita skudetto ma għadu wiskwini immens, speċjalment aħna Napoli li dis-sena żgur ma konniex qed noħolmu li nkunu hemm fuq, però qed noħolmu li morru aħjar mis-sena l-oħra żgur, ma sanniex imorru ngħidu kwini. Imma żgur ma konniex qed nasbu nkunu hemm fuq, però qegħdin hemm nippruvaw tifhem. Naħseb il-logħba tal-ħadd turid li Conte fit-tmexxija tat-tim naħseb daħlet ċertu karatteristika li s-sena l-oħra żgur li ma kenniex, daħlet karatteristika li s-sena l-oħra kienet ma l-ewwel gowl li naqalgħu daqshekk jikrolla kollox. Dan l-istaġun inbidlet totalment li nibqgħu nissiltu għal kull ballun, kulħadd jaf x'għandu jagħmel, kulħadd bena l-konfidenza li kien telef l-istaġun li għadda, u naħseb meta wasalna din il-logħba wasalna dik il-motivazzjoni. U naħseb jiena r-riżultat kien riżultat jiena fl-opinjoni tiegħi kien ġust, all right, ovvja, l-Inter kellhom ħafna iktar mill-possess, fit-tuna ħaf kellhom iktar ċansijiet, però aħna mill-aħħar x'tippretendi l-Inter, għadhom kif rab kolli kaxkruħ. Qegħdin favoriti netti għal din is-sena wkoll. Qegħdin home, so ma tistax tippretendi differenti, però jien naħseb in-Napoli ħadu ċansijiet li kellhom juħdu dis-sena qed nilagħbu b'sistema differenti, għax kien nara l-forums u nitkellem ma' sħabi tal-klabb u da. Kif mhux qed nilagħbu bħal fi żmien Spalletti, bħal fi żmien Sarri, imma għandna għalfejn nilagħbu dejjem futbol sabiħ. Ħadd ieħor rebaħ leagues sena wara oħra jilgħab futbol ngħidu ikkraħ jew bil-kortomużo, allura xiex m'għandniex nagħmlu mod ieħor aħna. U naħseb din il-karatteristika Conte daħħalilhom sew fl-imħuħ tal-plejers u anke tas-soċjetà. U r-riżultat naħseb kien xhieda ta' dan kollu. Ħafna bdew jgħidu issa Napoli malli jagħbu mal-timijiet il-kbar ħajjikrolla kollox. Kellna tliet logħbiet kbar wara xulxin. Mal-Milan erbaħna away. Mal-Atalanta, okej, kienet telfa ġustissima, labnu kontra naħseb l-aqwa tim qed jilgħab futbol bħalissa, mal-Inter ġejna dro, u s-sekka l-għajri ħana bu masħabe, Kalli ġifieri l-logħba li jmiss. Jekk għandna nsejħulu tim kbir, niċċajta. Ġifieri naħseb all in all, ħriġna tajjeb u sort of jixed tajjeb għal-pija tal-kampjonat. Mela, il-kontromossa għax rajtu beda diġà isem. Le, sen xabla u dak tera hija fil-penthouse hemm fuq għandu veduta sabiħa. Fidejk ton. Fimni, l-ewwel net insellem il-lawn u nirringrazzjak tal-li jaċċetta l-istedina illi jattendi għall-programm tagħna nfakkarkom ukoll tippermetti li Karl illi min irid jinteraġixxi magħna għandna il-message feed tal-miftuħa għal kull jitkellem. Jiena ħankun onest. Naħseb l-Inter stajna ħadna naqra iktar il-logħba. Kienet logħba fejn kellna ħafna ċansijiet. Biss kif jgħidu Taljani il-pareggio ci andava un po' stretto. Minkejja dan kien importanti li ma nitilfux meta tqis li wkoll sissa fejtlu konfronti diretti ġat li fna derby u armejna ġiex punti kontra il-Juventus. Għal daqstant naħseb illi
alright. Id-draw forsi anki jirrifletti s-sitwazzjoni kif se nitkellmu żied il-qudiem tal-klassifika. Mela, prattikament, ħanaddu għattini domanda li ħejjina l-lejla. Mela, Scott Tominey, xi tgħidli fuq Aaron? Jien personalment rajtu it was a good, issa di opinjoni tiegħi dejjem nista' ma naqblux ovvja. Jien għalija kien qed ikun determinanti għat-tim ta' Napoli. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq, please? Naqbel miegħek perfettament, Karl, naħseb kien wieħed mill-aqwa akquisti jekk hux l-aqwa akkwist ta' dan is-sajf. Nista' ngħid ramew il-Manchester United, ovvjament their loss our gain. Anke jekk tara l-istatistika tiegħu biss, u forsi vera ma jidhirx ħafna waqt il-partita, però jekk tara l-istatistika u l-iktar plejer kważi f'kull logħba li jiġri u li jagħmel kilometri matul il-partita. U da jiexed kemmu plejer li jaħdem, u li jaħdem mhux biss għalih jaħdem għat-tim għax tarahem ikopri il-midfield, immod jissilet għal-ballun, iġib dak il-fawl, jiskurja fejn hemm bżonn li jiskurja. U jena naħseb kien plejer. Isu tipo Zielinski, isu ġej biex jirreplace Zielinski jena jdu kifini. Pero naħseb għandu dik iċ-ċertu kif taqbad tajt sens ta' futbol differenti u forsi kemm xejn aħjar. Zielinski fl-qwa tiegħu kien plejer fenomenali għal Napoli, però naħseb issa kien għamel żmienu u daħal Scott McTominay, naħseb kien acquist importantissimu. U li jekk alla jrid tal-pieta tal-kampjonat se jiswina ħafna. Mela, għalik Tonel. Ħakan, jien għalija sissa jekk ma rajna xejn tal-kampjonat, rajna super goal ta' Çalhanoğlu. Għalkemm għalija kien ħames stupidità darba minnhom ħasbu li Lukaku għadu jilab mal-Inter. Tiftakru ftit qabel il-gowl? Dak li żball li ġie u mbagħad Lukaku falla for a change. Il-ħabib tagħna x'taħseb? Antonell. Mela, xi tgħidli fuq il-gowl jien għalija kien Eurogol ta' Çalhanoğlu, qed ngħidilkom ġirdin minix supporter tal-Inter ukoll ħassejt il-vibes għal dak il-gowl, it was a super goal. Plus dak il-penalti mitluf. X'tgħidilna Ton? Fimni, Çalhanoğlu huwa wieħed mill-aqwa mhux l-aqwa plejer fil-fema tiegħi illi hemm fit-tim tal-Inter, plejer illi jaħdem għat-tim, playmaker illi dejjem taraħ fil-ground għamel gowl bellezza. Qed tgħidlek kien ma xtemmilha jew biex tixbida tweġġik ta' dik iddaħħal dik is-sikkina u tajjar f'qalb il-kuġini. Fimni, sportivament m'għandix kuġini, dan nibdew minn hawn. Imma le, ma fimni rridu ngħidu dak li hu jiena Volderi l-ġimgħa l-oħra wkoll kelli l-opportunità li nassisti San Siro għal-logħba Inter Arsenal u tista' tgħid li rajt stajt napprezza wkoll il-mod kif Çalhanoğlu jorganizza l-logħb, għamel gowl mill-isbaħ, naħseb wieħed mill-goals tal-istaġun, ħassra li tilef dak il-penalti. Step ngħidu wkoll li ċala tilef l-ewwel penalti wara li skurja 19 minn 19. Volderi xi darba oħra kellu jfalli. Sfortunatament falla l-opportunità li mmorru 2-1 minn fuq, imma kollox ma kollox m'għandniex xi ngħidu. Kompli jikkonferma għalfejn Çalhanoğlu huwa wieħed mill-aqwa plejers li għandna l-Inter u wkoll għalfejn huwa wieħed mill-Benjamini tal-parti ta' Nerazzurri. Mela, ħalad il-ballon f'saqajk, issa Roberto, għall-analiżi ftit tattika tal-logħba. Fidejk. Ma nerġa' nsellem il-kulħadd. Biex nikkummenta ftit ma dak li qalu sħabna, laqatni kumment li kien hemm fuq is-social media dwar il-gowl ta' Çalhanoğlu. Kien hemm min ikkumparah ma' it-tiro della Tigre li kien jiskurja Mark Lenders li Benji. U dal-kumment veru hekk ġobni. Incidentalment Mark Lenders kien il-plejers favoriti tiegħi. Jekk mhux il-karatur favorit tiegħi f'dik is-sensiela.
rajnieh il-gow tiru della Tigre rajnieh fil-futbol reali basikament, tal-kem fl-opinjoni tiegħi jista' jkun hawn ma jaqbilx miegħi, però naħseb li Meret kellu tort fil-gow, ġifieri mhux mertu biss ta' Ċelanoglu, naħseb li kien hemm ukoll dimertu. Inqabad ukoll il-pożizzjoni tiegħu hekk ngħidu jiena. Jiena onestament, ġifieri jiena bħala sabku rispett ġifieri l-Aeron u l-supporters tan-Napli, però ma naħsibx li huwa gowler ta' livell li jkun ma' tim li challenge għal-kampjonat. Ġifieri narah inkonsistenti bħala keeper u anke l-istatura tiegħu ma tantx tgħin, imma insomma dikjera Conte u De Laurentiis f'dak il-każ. Jiena bħala logħba ovvjament top of the table clash jedem logħba miftuħa beraħ. Ovvjament l-Inter kellhom il-vantaġġ li jilagħbuhom. Naħseb li kienu l-aħjar tim fil-ground, però naħseb din logħba konfermat kemm meta l-Inter ma jkollhomx il-Lautaro Martinez u Turan fil-forma jbagħtu biex isibu x-xibka. Ovvjament nafu li hemm players bħal Çalhanoğlu, bħal Barella, bħal Mkhitaryan, midfielders li jiskuljaw b'mod regolari, però naħseb meta jibgħatu l-strikers tagħhom ovvjament isibuha diffiċli biex jisibu x-xibka. Iżjed niftakru li ftit tal-jimilu l-Inter spiċċaw 4-4 mal-Juventus ġo San Siro wkoll, ġifieri tara differenza minn logħba l-oħra. Rigward Napoli, ovvjament iddiżappunta Lukaku, l-ex li tant kien mistenni minnu, naħseb li l-pressure tal-logħba affettwatu wkoll għalkemm nafu li Lukaku għandu tendenza li ma jkunx dejjem konsistenti. Naħseb il-Napoli bid-draw kienu kuntenti, għas dik il-logħba li rajt li prepara Conte. Ġiethom tajba li fetħu l-iskor minn set piece. U ovvjament ġiethom tajba li l-Inter fallew il-penalti li permezz tiegħu setgħu jirbħu l-logħba. Naħseb all in all l-iktar players li distingwew ruhom kienu żewġ difensuri, Acerbi fuq naħa u Buongiorno fuq in-naħa l-oħra, u naħseb it-tnejn li huma ġabu fix-xejn l-attakkanti avversari. Il-logħba ovvjament kienet milgħuba aktar f'nofs il-ground u naħseb in-nofs il-ground tal-Inter huwa aktar b'saħħtu minn dak tan-Napli. Plejer li rajtu li bata ħafna min-naħa tan-Napoli kien Gilmore. Ma kienx sorpriża li fit-tieni taqsima Conte bidlu ma' Lobotka. Però naħseb all in all jekk taqta l-episodju tal-penalti li kien hemm nikkritika għax kien penalti venjali, eċetera, però dak huwa fattur ta' dal-imbierek kbar li xi ħadd daħħal fil-futbol li jiena nibqa' nissisti ma naqbilx miegħu. Naħseb all in all ir-riżultat tad-drop hu wieħed ġust. Ovvjament jekk nitkellmu b'mod in ġenerali fuq il-futbol Taljan, kompla jikkonferma kemm din is-sena hemm bilanċ assolut fil-lig Taljan u m'hemm l-ebda tim li jidher li huwa superjuri għat-timijiet l-oħra. Mela, prattikament wieħed mill-kollegi tagħna, nsellmilhom lil hawn dalwaqt jidħol magħna fil-programm is-Sur Magri għalilna u nixtieq risposta minn kulħadd kieku, kemm minn Roberto, kemm minn Taron u kemm minn Antonello. Skont Magri, il-ħabib tagħna Joseph Magri qed jgħid li fl-opinjoni tiegħu minħabba kif labu innaqal l-istess Napli mal-Milan, qed jgħid li fl-opinjoni tiegħu in-Napli mhumiex dak it-tim li qed ngħidu tkellmu fuq aħna wieħ bħala tim talik. Tibda inti Aron jekk jogħġbok, x'taħseb? Jiena ħajdok kif inni. Aħna ma tlaqniex din is-sena in-Napoli biex nerbħu lik u dina kienet ċara mill-bidu, ma nistax tippretendi li aħna s-sena l-oħra konna tim li ġejna fl-10 post, 40 punt taħt minn rebaħ il-kampjonat. Mentalment infarkin u konna għadna nfarkin unke wara l-ewwel logħba meta tlifna mal-Verona. So ma tistax tippretendi li inti ħatmur biex terbaħ il-lig hekk malajt, so da ġi Conte ma ġiex xi ħadd mirakolus sewwa, però ovvjament. Semmi, mhux mirakolus, semmi mirakolus. Kif semmejt l-ewwel. L-affarijiet qed jidhru sbieħ. Issa Joseph Magri qal vera x'il-Milan kellhom il-players neqsin, eċetera, però
Sorry, hija parti mill-logħba, darba taf tiġik favorik, darba taf tiġik kontrik. So aħna minna xahar mingħajr lobotka, x'ismu, u xorta speċi mexxejna. Jiena però l-ambizzjoni tas-soċjetà tan-Napoli dis-sena kienet li jerġgħu jidħlu fl-Ewropa u definitely Champions League. Jiena nemmen li bħala soċjetà, anke kif aħna organizzati, naħseb jimmeritana li nkunu fil-Champions League. Sowa, ġifieri laqat bil-kritika kollha li ġiet kontrih De Laurentiis u li tiġi laqat kellna djum. Tazza erbaħna, lig erbaħna, tħallna fl-Ewropa 15 sena konsekuttiva li fis-sena l-oħra. Ġifieri dar bniedem xi ħaġa tajba għamel. Issa sena l-oħra nsertat kienet sena ħażina bħalma jista' jiġri kull tim, dis-sena l-affarijiet jidhru aħjar. Jekk Alla jrid, nibqgħu nibnu għax kif qal Conte it-target huwa 3 snin. Jalla jiġi qabel imma kull ma jiġi merħba bih. Antonello, taqbel ma Magri jew le? Ma rridux Kellna nżommu, skużani, kellna nżommu bħala l-Inter, nsemmu l-Inter huwa l-focus li subaqa dak iċ-ċentru hemm li biex ittir mill-penthouse biex niftehmu. Taħseb inti, fl-opinjoni tiegħek, tarom Napli li jistgħu jagħtukom sfida biex tajrukom minn hemm, jew forsi taħseb li hemm xi tim ieħor bħal Juve, mhux se ir-Roma, ifhimni. X'taħseb? Taħseb li huma il-main contenders magħhom jew le? Jiena li l-main contenders huma Napoli, ma naqbilx ma li qed jgħid Joseph bir-rispett kollu lehu u nselliblu u dalwaqt ukoll se jidħol magħna. Jiena fil-fema tiegħi Napoli għandhom arma illi ebda tim mill-kontendenti l-oħra m'għandhom Antonio Conte. U meta Antonio Conte ikun mingħajr tazzi Ewropej huwa periklu kbir. Ma rridux ninsew illi Conte ħallik darbtejn mingħajr Ewropa mal-Juventus fl-2011-2012 meta saħansitra reba il-kampjonat u jista' jikkonferma Roberto mingħajr telfa u maċ-Chelsea fl-istaġun 16-17. Volli li sitwazzjonijiet simili Conte jaf minn fejn għandu jgħaddi. Bla ma ninsew il-meta l-Inter ġew eliminati mill-Champions League fl-2020-21 dik kienet l-iżvolta li permezz tagħha tajna t-terba għall-Scudetto 19. Jiġifieri jien fil-fema tiegħi u di anke l-sħab interesti li fis-sejf bdew jgħidux il-Juventus, jien dejjem qedtilhom il-Juve jista' nkunu fil-ġlieda, imma l-ikbar theddida dis-sena ġejja minn Napoli. Għaliex? Għax għandhom coach li mingħajr Ewropa kapaċi imur ħafna l-bogħod. Coach Roberto, x'inhi l-verdett tiegħek? Jew opinjoni iktar mill-verdett? Jiena fimni. Naqbel ma dak li qal Antonello, però apparti il-fattur Conte, il-fattur ukoll li Naplu mhux qed jieħdu sehem fil-kompetizzjoni Ewropej. Allura, Conte li tiġewwa perikolus għandu iktar ħin mill-challengers kollha biex jipprepara l-logħbiet tal-kampjonat. Għalhekk nemmen li Naplu ma l-ikbar periklu Roberto. Ifimni, ma nistax ngħidlek hux ħajkun l-ikbar periklu jew le, jiena ifimni nkunu oġġettivi. Bħala skwadra ma naħsibx li huma mal-aqwa tlieta jekk nagħmluhom on paper, però mbagħad hemm fatturi oħra li ovvjament jaffettwaw l-andament tat-tim u tal-kampjonat. Ġifieri jiena jekk trid nkun onest miegħek fuq dak li rajt issa, naħseb jiena l-aktar antagonisti li ħajkollhom l-Inter huma l-Atalanta. Mhux in-Napoli. Issa ovvjament kapaċi nkun żbaljat. Però naħseb li bħala logħb, bħala dixxilpina tattika, eċċetera, naħseb li l-Atalanta huma aktar perikolużi. Right? Conte kulħadd jaf x'kapaċi jagħmel, huwa coach jiena fl-opinjoni tiegħi wieħed minn l-aħjar coaches li hawn fiċ-ċirkulazzjoni, ġifieri f'dawn l-aħħar snin, kull fejn mar dejjem wassal it-tim biex jirbaħ apparti ma' Tottenham, però ovvjament ma' Tottenham kellu bosta problemi u mar hemmhekk f'nofs staġun mhux beda l-istaġun ma' Tottenham. Però naħseb li Napoli jkunu
mal-ewwel erba' bħala klassifika finali. Issa ovvjament hemm ħafna fatturi li jaffettwaw ukoll. Ġifieri tittara Lukaku kemm ħajrendi b'mod konsistenti, jiena ma nistax nifhem jiġifieri forsi jarhom jista' jgħidilna aħjar kellhom striker bħal Osimhen li orajt forsi rid jitlaq, forsi kellu ftehim ma' De Laurentiis li jitlaq, però mbagħad wasli ma ġie ħadd għalih. Jiena kull rispett jiġifieri li nippreferi l-Osimhen minn Lukaku miljun darba. Rajt, però forsi Lukaku kont għandhom relazzjoni personali li ovvjament mur oltre l-aspett sportiv. Sorry Roberto, naqbel miegħek fuq ta' Osimhen, ġifieri Osimhen kien attakkant brillanti, għadu żgħir, għandu xeba motivazzjoni, he's fast, jiskurja b'kolunkwe mod, però jekk darit jitlaq kellu ambizzjonijiet mod ieħor, ma tistax xorta l-plejja mhux se jagħti kollu li kien kollox pinġut bit-sillax fil-fatt Delaware għamillu release clause ta' xi 130 miljun euro. U għamilha għal raġuni għax ovvjament kien jaf li hemm min lest jixtrih. Sfortunatament, imbagħad li ġara l-istaġun li għadda ġie staġun negattivissimu u dak it-tim li rrid itih 130 ma babax iridu u spiċċena bil-Malti bqajna bih. U mbagħad x'kellna nagħmlu? U ma rridx jibqa' xorta waħda u spiċċa Margareta Saraj b'self. So, għajdu kifini, da, jek jitlaq. Aron, fuq dal għadek kemet inti naħseb u eżempju klassiku u naħseb huwa talima għal kull dirigent tal-futbol li meta plejer ikun fl-aqwa tiegħu u l-valur tiegħu jisplodi, dak huwa l-mument li tbiegħu. Dik żgur. Talima u naħseb jinġrak kemm il-darba di fl-istorja u kemm il-darba spiċċaw timijiet li batew minna. Naħseb in-Napoli ma talmux minnax ta' Kvaratskhelia għamlu l-istess ħaġa, baqgħu jimpikaw, ma bijawx, ovvjament dal-istess. Sissa tipperformja. Tajjeb, però ħanajdlek, meta plejer li ġie mix-xejn u jkollu staġun eċċellenti u ovvjament il-valur tiegħu jitripla jekk mhux iżjed, naħseb dak huwa l-mument li l-klabb jgħid isma' ħandaħħal flusi, ħanagħmel profitt enormi u nista' ninvestihom fuq it-tim. Għax imbagħad jiġi staġun ta' wara, ikun flop u l-valur tiegħu jerġa' jinżel isfel u ma ġib xejn, ġifieri ma msomma. Huwa riskju, drabi tiġik tajba, drabi tiġik ħażina. Kemm pereżempju ġibni ħasna f'kemm xi 13 miljun jew kemm biħħejni b'50 f'sena. So dik ġiet tajba. Osimhen sfortunatament ġietna ħażina. Issa naraw forsi ma tafx kif. Ħorġa minnha f'ċinċi. Biex inkompli ma dak li kont qed ngħid l-ewwel, tajb li niftakru wkoll li qabel ġi Conte man Napoli, kellna lil Di Lorenzo li talab transfer uffiċjali. U llum qed naraw il Di Lorenzo fl-aqwa forma tiegħu, ġifieri anke llum man-nazzjonali u taħ l-assist lil Tonali biex jiskurja, ġifieri kieku ma ġiex Conte wisq probabbli Di Lorenzo mhux jibqa' man Napoli u Napoli kienu jitilfu asset kbir. 100%. Plus li kienu isaħħu xi direct encounter għax wisq probabbli kienu Juventus. Ġifieri il-fattur Conte hemm jgħid. Ġifieri jiena ifhimni. Joseph semma lin Napoli, però naħseb aħjar jara għal-Milan x'inhu ma jagħmlu huma, ġifieri naħseb għadu fis-sakra bir-rebqa tar-Real Madrid. Jista' jkun, però naħseb dak ifhimni Real Madrid għandhom qalbhom tajba xebgħu jirku fim tal-ura qalu ħanħellu naqalihom daw ħantuhom naqra nifs. Qed inxhom mela ġej xi tieni fażi tal-programm nista' nara ħajkollna trakki. By the way, ċajta parti. Jiena wkoll nemmen li Napoli kif ġejn l-affarijiet u kif jidhru u għalkemm ma kienx hemm daw il-pretenzjonijiet kollha biss imma meta ġib ċerti nies bħal ma Conte u ċerti players naħseb ċertu riżultati tridhom, ġifieri qed iħalluhom ir-riżultati. Hemm l-affarijiet qegħdin inregola wkoll biex l-affarijiet jiġu plus jintim li nemmen bħal Roberto ħafna wkoll tiġi kont semmejtu qabel nemmen li tikanti it-Taljani jgħidlek il-terzo gode u biex igode l-Atalanta ma nieħu xejn bi kbir. Ta' min isemmi li dat-tim ilu jinbena pass wara pass il-coach tagħhom għalkemm ħafna paroli fuq huma
qed jurina li rebbieħ biżda għalija jiena x'għamelu is-sena l-oħra mamluħat faqa fil-vera sens tal-kelma tim li dak kien qed jiddomina kullimkien. Ġifieri okjo għall-Atalanta. Mela, ħalli ma nżommukx ħafna iktar Aron. Forsi t-tina daqsxejn round up x'tixtieq tara minn Napoli u hekk ħalli anke inti tkompli bis-serata ta' mistrieħ tiegħek ma' dawk li tħobb. Grazzi. Ara, kif ġa semmejt, bħala supporters definitely nixtiequ minn Napoli dis-sena li nerġgħu nirritornaw fejn jisħoq ilna xogħol mal-ewwel erba' definittivament. Jiena kif semmejt bħala soċjetà hija organizzata sew, l-ambizzjoni dejjem hemm kienu tul is-snin, ġieli kien hemm merkatu pożittiv, ġieli kien hemm negattiv, però naħseb il-bilanċ dej imur fuq il-pożittiv. Is-sena rridu nibdew nibnu narġaw fuq dak li tkisser is-sena l-oħra, sissa l-affarijiet jidhru sejrin tajbin u nimmaġina kif semmejtu intom ukoll naqblu Conte huwa fattur importanti ieħor il-fatt li mhux qed nagħtu sehem fil-kompetizzjoni Ewropej. So dan huma kollha affarijiet pożittivi. Ovvjament imbagħad jidħlu ħafna affarijiet lejn l-aħħar tal-kampjonat, stress, pressjoni, il-pjazza ta' Napoli li hija demanding għall-aħħar. So daw kollha ħajsalfu f'xi ħaġa. Però jiena naħseb għandi aspettattivi pożittivi ħafna biex forsi fl-aħħar mill-aħħar jiena u sħabi tal-klabb li mmorru kull logħba b'numri mhux ħażin naraw il-lob fil-klabb tagħna l-Mosta. Nibqgħu noħdu pjaċir u nifirħu għat-tim meta nħobbu. Intom minn hekk mhux se żball qegħdin fejn l-oratorju fejn kien il-klabb taċ-Chelsea qegħdin ukoll tiltaqgħu jew le? Le, aħna din triq il-Fortizza l-Mosta jiġisu naqa fuq l-outskirts. Dik in-naħa hemm kumpanija biex ma semmix isimha tal-buses u tal-coaches. Dik in-naħa dej il-bridge biex niftehmu l-hemmhekk qegħdin. Għandna klabb sabiħ il-logħba li ġej hija Ramana. Ma l-iddeja għax għandi ħbib Napolitani, għandi l-Alan Frendo tafu. Bla dubju, nsellim l-lumina. Trabbejna fl-imkien anki inti tafu Antonella Alan minn Raħal. Jista' jkun li nafu wiċċu. Mela. Minn hawnhekk inselmulu. Nselmulu minn hawn. Dili biex tixtrini jekk ikun hemm xi biċċa pizza tajba, jekk tajba kif tagħmlu n-Napolitani. Tista' u għandna x-xef li jagħmel appetizers, so tista'. Kemm sa sabiħ il-futbol għandu jkun xi ħaġa kif ngħid. Mela, huma xek. Li għad niċċajtaw dak il-ħinċaw saħħa u bonġu. Mela, Aron, nirringrazzja lilek u lin-Napoli Club Malta, lill-membri tagħkom insellmilhom kollha. Nawguralkom kull suċċess għax aħna ndaqqa il-baħ wieħed daqqa il-baħ ieħor. Huma xek. Grazzi lil kulħadd mela ta. Jibqa' issa bil-multi għaddej. Nirringrazzjaw kull tajjeb. Grazzi, s-sena tajba. Mela fidejk sur editur issa. Sammorru l-waqfa ta' reklami u mbagħad nidħlu fit-tieni parti fejn se nitkellmu fuq il-kampjonat 360 Malta Premier. Bqgħu magħna għaliex dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd?
Post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124-8651 jew 7904-7220. Mela, merħba l għattini parti tal-program botta u risposta maħna jingħaqad Joseph Magri, nsellulek Joseph, l-ewwel net. Nsellimlek Antonello, nsellimlek Karl. U għandu twal jidħol minn ftit ieħor il-viċi editur tal-Kamra Sportiva Marx Kambli illi ħajkun nitkellmu naqra wkoll fuq il-kampjonat 360 Sports Malta Premier issa f'dit-tieni parti fejn kellna ħanejdu hekk tmiem drammatiku. Imma qabel xejn naraw naqra kif spiċċaw l-affarijiet f'dan il-kampjonat. Mela, il-klassifika kif qegħdin taraw is-sam ta' 6 u 6 kif se jkunu eventwalment it-top 6 u l-bottom 6. Mela, Birkirkara l-ewwel bi 28, Florjana 23, Slima Wanderers 22, Hibernians 21, Mosta 16, Ħamrun Spartans 14. Niġu għal-bottom 6, Gżira United 14, Melita u Marsa Flor 12, Balzan 9, Naxxar Lions 7, Zabbar St. Patrick 4. U qabel ma nibdew Voldiri għandna wkoll aħbar xinatu mill-lider Gżira United ħabbru lil Giovanni Tedesco bħala il-coach il-ġdid tagħhom biss Karl Joseph ejja nitkellmu naqra kumment ġenerali fuq dawn il-11 il-logħba il-11 il-round ħanejdu hekk li rajna qabel ma nidħlu fit-temi prinċipali. U kon nistennew li naqgħod ma' Mark. Joseph. Ġus. Alright, li għat-nistenna l-Karl jibda nistament. Li ħanejglek, jiena naħseb li 11 il-logħba kienu partiti għalija mimlin affarijiet ma kontx qed nistenna. U ngħidlek għaliex, l-ewwel net naħseb ma stennejtx illi Ħamrun Spartans ħajamlu daw marru lura bħal granġ. Jiġifieri issa jekk forsi hemm xi logħba għaddejja li ħatibda mit-tieni round u mbagħad dik storja oħra. Jiġifieri min irid jifhimni jafu jerritna sa naħseb kan mill-ewwel fehmni jiġifieri x'irrid ngħid. Jiġifieri jekk hemm xi logħba għaddejja, però Birkirkar onestament naħseb impressjonaw minkejja l-istaġun li għadda ma kellhom staġun daqshekk tajjeb jidher li għamlu dik li bl-Ingliż jisejħu l-revenge, ġifieri ġew lura b'saħħa, ġifieri saħħew id-dipartimenti fosthom naħseb l-aqwa acquist li għamlu kien
Alex Satarjano ġifieri rajtu kontra l-Furjan minkejja riżultat ta' 3-1 ġie kif ġie però naħseb għamel logħba kbira. U mbagħad onestament ħa nitkellem fuq ta' klassifika ħażabbar għamlu mis-second għal-first tal-Premier, però naħseb ma kinux lesti jew ma kinux preparati biex jiċċallenġjaw ma' ċertu timijiet bir-rispett kollu lejn Mark li huwa minn ħażabbar ġifieri. Ma kinux lesti li jagħmlu ċertu naħseb kienu għadhom il-pass għamluh iktar kmieni, issa jekk forsi xi ħaġa li marret kontra l-korrent minn isegwi ġejjed korrenti jaf ġifieri x'qiegħed ngħid. Dik imbagħad storja oħra. Fuq l-aħbarijiet tal-lum ġifieri rigward dak li sirna nafu li Giovanni Tedesco huwa l-coach ta' Gżira li hija kienet qasla tajba min-naħa ta' Gżira. Jidher li ma' Andrew Cohen sfortunatament lan dis-sena ma ntlaħaqx ġifieri nemmen illi kienet deċiżjoni tajba mill-Kumitat ta' Gżira għalkemm naħseb ġiet ftit tard ukoll. Ġifieri u naħseb ukoll il-sista minn kif daru l-affarijiet li l-ħamrun ukoll dawn qed idumu biex jaħsbu biex naħħu l-coach issa ovvjament però naraw x'ħajġi fit-tieni round. Però ħadd ma jista' jinsa li Giovanni Tedesco kien dak il-coach li tellef it-target tal-ħamru milli jagħmlu d-double sentejn ilu meta rebaħ l-FA Trophy ġifieri naħseb issa jekk hux ħajaħdem bil-materjal li għandu mal-Gżira issa dik storja oħra. Però naħseb bħala coach, naħseb bħalma Enzo Potenza ma' Marsa Xlok, nemmen li Giovanni Tedesco kapaċi jbiddel id-direzzjoni ma' Gżira. Mela nselmu koll il-Mark Xkembri li inaqat magħna Mark nselmulek. Nsellem lilek u l-komplementa tal-istaff li hemm Kal, Magri u l-segwaċi kollha, il-lejl it-tajjeb l-ewwel ħaġa u minn-ġdid huwa ta' pjaċir għalija li qed nieħu sehem fil-programm. Intuk naqra ċans ukoll apparti x-xogħol siewi li tagħmel minn wara Apparti dak. kwinti li wkoll huwa jusfu ħafna. Mark, mela ħan nisimgħu naqra tiegħek fuq dan il-11 ġurnata li kellna tal-Kampjonat Premier kif ukoll qed intellaw il-grafika bl-aħħar aġġornamenti mill-UEFA Nations League. Mela, dak li ġilijiet tal-kampjonat Taljan, jew tal-kampjonat Malti jew għal kwalunkwe kampjonat ieħor fid-dinja. Jiena nemmen li fl-aħħar mill-aħħar il-klassifika ma tikdibx. Jiġifieri jekk għaddew issa 11 il-ġurnata mill-kampjonat Malti. Min qiegħed l-ewwel verament ħaqqu u stajna naraw prestazzjonijiet tajbin ħafna ta' Birkirkara, veru xi darba oħra tiġi t-telfa waslet ma' Florjana li wkoll uru li huma kontendenti. Ja sabiħ il-parti ta' fuq li hemm is-sliema u l-ħibs imkaħlin magħhom u nemmen li l-ħibs qed ikollhom staġun aħjar biż-żewġ staġuni preċedenti. Finħat isfel tal-klassifika l-euforija li bdew biha it-tim tal-ħaltu li din naħseb x'ħanilek qed tmut, ma naqset drastikament wara ċertu riżultati, forsi kien hemm xi lob ħaqhom jġibu xi punti iktar, imma naħseb illi kif qal Magri ċertu affarijiet esterni setgħu affettwaw lit-tim. Ħeqna x-xahar illi is-sena l-oħra tżekkaw il-barranin, forsi dis-sena għadhom mhumiex dak il-livell, diżappunt għalija kbir enormi u ħal-Balzan li l-ewwel logħba tas-season kienu bdew 3-3 ma' Birkirkara u mbagħad ishom waslu tul l-istaġun, però jekk inqgħod insemmi kull tim nemmen li kulħadd qiegħed fejn saq illum ħaqqu li jkun x'jaf se tibda iċ-championship u l-relegation u dal-ewwel fażi tal-opening championship u l-affarijiet jinbidlu. Ġifieri ma sallum plejer illi għall-futbol Malti huwa veteran u qed ikollu staġun tajjeb ħafna kien plejer li ftit tal-ġimgħa ilu stidintu inti fil-programm tlejt infajla illi
minkejja l-età tiegħu u l-inġiri serja li kellu qed ikollu prestazzjonijiet tajbin ħafna mal-Musta. Bħala supporter tat-tim nazzjonali Malti li minn hawn nawguralhom tar-rebħa tal-friendly tal-lejla kontra Liechtenstein. L-ewwel ħaġa ħadd ħafna pjaċir illi skurja Jurgen de Gabriele mat-tim favorit tiegħi, imma lil minn jekk għax jiena nemmen li Jurgen ħaqqu aħjar, imma ovvjament dik finalment hija l-għażla tal-coach illi nixtieq nara hawn Malta u iktar u li il-plejers Maltin ikun hawn iktar attakkanti. Però jiena nemmen għax inti l-istorja ma tistax terġaħħa lura illi kif l-Ewropa timiet huma miżgħuda bil-barranin. Malta mhix eċċezzjoni għamlet l-istess. Issa ħen nippruvaw nil-pożittiv. Jekk plejer Malti irid verament jiġġiet u juri il-veru valur tiegħu xi saraf, irid jagħmilha magħhom biex eventwalment ma nqogħdux ngħidu għax sebbu ħaġa. Jiena iktar bniedem romantiku fis-sens inħobb kieku 8 Maltin hawn Malta u 3 barranin u riserv kieku anke jien nixtieq dik ġol Italja biex nara Juventus li tim favorit tiegħi, imma kif qed issa iż-żminijiet mhux ħarġuhom lura. Anzi, mhix quddiem Qorti Ewropea mhux ħanisgiċċa mis-suġġett illi jaf illi plejer minħabba l-movimenti li se jaqbad u jitlaq xi irid. Nispera ma tiġix attwata fil-futbol. Ma rridx naqbes is-suġġett. Mela, Karl, Għajdi. naħseb illi kellna tmiem verament drammatiku din l-ewwel fażi. Jien personali ma kontx tara l-forma li kienu għaddejn fiha Hamrun Spartans. Naħseb li ma kont qed nistenna illi kienu se jissalvawha fl-aħħar 5 minuti, il-logħba. Mela, ħanibda bl-opinjoni tiegħi anka tiftakar meta kellna dak is-Sinjur Mistident tal-Ħamrun fil-programm Viktor Kassar li minn hawn sed ukoll. Jien ħadd l-impressjoni sewwa li kif beda jitkellem dak ir-raġel dakinhar qisu mhux qed ngħid jallega, aħna maħniex il-qorti tiegħu, imma qisu beda isostni li il-format tal-kampjonat ivvutaw għalih biex jieħu dan il-format biex sempliċiment ikun ta' detriment tal-Ħamrun. U mill-li stajt nifhem jiena dan is-sinjur qal li kien hemm isa sort of ta' konfoffa biex jaqtaw saqaj il-Ħamrun biex daw ma jkomplux jiġru bil-kampjonati kif għamlu dan l-aħħar. Imma biex jisu isaħ itelfu jisom daqsxejn minn dik is-saħħa l-Ħamrun li kellhom dik leġ fuq. Li l-Ħamrun spiċċat kif spiċċat id-drama hija xi ħaġa kellek tgħidli fil-bidu tal-istaġun, konni ngħidlek definitely not. Imma kellek tara kif żvolġew l-affarijiet. Il-coach li għandhom li fl-opinjoni miżera tiegħi nemmen li mhux coach ta' Ħamrun. Għax hemm differenza u ambizzjonijiet bejn ikun il-coach ta' Ħamrun u l-coach ta' Santa Lucia bid-dovut rispett. Kif ukoll nemmen li il-Ħamrun perswas li xi ħaġa miċ-ċilindru se joħorġu. Jiġifieri dal-bniedem kien għaddej on a high dis-sena m'għamilx daqshekk. Għax bil-dovut rispett kellek tara il-Ħamrun tas-sena l-oħra pereżempju kellek fuq il-line stellari għal-Ħamrun la ma naqqas ebda mertu mill-Ħamrun preżenti ma titinħass. U dan inħass speċjalment mhux bejnietna inħass dal aktar
meta nkompetejna xina għal-kem supportata ħibs ma meta xi tim Malti irrelevanti u minnu jinnejt ikkompetejna mal-barranin. Rajna li l-ħamrun, madux il-ħamrun li kien. Issa, xajġri? Kellek tgħid li il-ħamrun x'għamlu? Nellek kun naf xajġri. Immun niktab il-5 numri tal-erba. U nerġa' niktibhom is-sibta wara. Sarġ waraskom għandi fejn nagħmilhom speċjal minn ġiex titfażżar. Imma nemmen li xi ħaġa ħad tiġri sura. U nemmen li għal-battalja l-ħamrun ħajkunu hemm. It-tim tiegħi nirringrazzjaw il-ħalin Alla badna ritmu pożittiv, nisperaw li nkunu hemm. Affermazzjonijiet kellna l-affermazzjoni ta' tim sott pal-Muslima u kif inhom mal-Furjana u hemm isfel fil-the last 6 stennejt li l-affarijiet ħajkunu hekk. Jiġifieri għaż-żabbar kemm kien hawn ħafna ħajf fuqhom rajna xi sarfu imma dak kull futbol. Kemm nixtieq li x-xewqa ta' ħabib tiegħi Mark tiġri fir-realtà. Bħala ġenitur li qed ninvesti ħafna ħin u ħafna flus minħabba l-fatt li jibni jixtieq isir futboler professjonali, kellu bżonn li dik vera tiġri. Għax bid-dovut rispett il-fatt issa daw meta kien hawn is-sajrins ġabu dawk il-barranin kollha x'ħadu spiċċaw biex waqgħu. Għandna t-talent Malti jekk hemm xi ħadd li jista' jgħin u jagħti palata. Nagħmlilkom appell biħniena ħudu ħsibu liedna. Taf kemm nagħmlu sagrifiċċju aħna l-ġenituri apparti dak finanzjarju u ta' ħinijiet, mhux se niddiha ngħidilkom jew taf kif nitkellem magħkom. L-Antonello fil-bidu tal-istaġun hekk l-Antonello ma nafx kif ħankun. Fil-fatt bekk dħalt iktar tard is-sena minħabba l-impenji tibni. Please, min hemm qed imexxi l-futbol għatu opportunità u ċans. Nitfal tagħna l-Maltin ġieri qed naraw barra nillaqqas jafu jimxu tal-misħija. Għatuna ftit rispett lilna l-ġenituri li mmorru xemxu xita kesħa, bart, sħana u mit-ter sagrifiċċju ieħor. Tu ngħidilkom it-tifel tiegħi kemm qed jiswini fuq għall-futbol tgħidu inti blaħ u x'ħajjeħu dan biex imbagħad iġibulu xi barrani biex iruħ daqsxejn soppa tat-tiġiġ u biċċa appartament u ma jkunx jaf jimxi. Imbagħad wliedna barra. Skużawni nkun emozzjonat meta nitkellem fuq dan it-tema ma vera tal-uġieħ u grazzi Mark tal-li għajjimta. Veru l-kampjonat Malti issa jalla naraw xi jiġri. Kien hemm xi innovazzjonijiet iva. Biss sabiħ li tara is-supporters meta tkun kordin għalkemm jiena nippreferi nara it-Trill-Cities, jien taf xi nara. Jien il-kampjonat tistgħu tagħmluh kif kien fi żmien Ingliżi jew fi żmien ieħor. L-importanti li nara naf xiex li l-Maltin jimxu l-qudiem u jalla dal-format iħalli frott mixtieq. Issa mhux ċikkom mhux Peppu. Jien dawn l-affarijiet ma influenzawnix. L-importanti li l-Malti jimxi. U nispera bid-dovut rispett li t-tfal tagħna jingħataw iktar opportunità. Jekk xejn ukoll għax anki jgħinu t-tim nazzjonali Malti kif Antonello, jekk ma jimportax biex ikoppi nibni l-ewwel nett, jiena wkoll naf għax issa l-Karli li nafu kemm jagħmel sakrifiċċju bit-tifel tiegħu kemm jinvest fejn Karl qed jinvesti fih. Però bħalissa naf li Karl bħal ħafna ġenituri li jkoll jifhmu fil-futbol bħal ma jifhem Karl għandu dik il-biża' li jekk ovvjament il-finanzi li qed jinvesti f'ibnu il-qoddim jara l-ibnu plejer li jagħti kontribut ġo pajjiż plejer fil-futbol Malti, hemmhekk Karl jgħidak huwa l-ikbar investiment li għamilt. Però jiena naħseb il-biża ta' Karl bħalma hija l-biża ta' ġenituri oħra hija li qed jaraw qisek inti bnejt torri. Jiġi xi ħadd u jħottulek f'dal-każ inti li t-tifel investej biex tibnilu karriera. Ġi barrani u ħadielek. U dejjem sorry, il-klab tal-Premier iridu jisimgħu din. Għax jiena lija niftakar kien meta kienu jarbħu l-belt kollha Maltin il-plejers xi tnejn tlieta barranin. Eżatt, eżempju r-Rabat, meta konna Premier kważi bitfall tal-lokal. Allura jiena ngħid,
Skużani Karl dal-waqt. Ma importanti. Mort nara il-belt u l-mosta il-final tal-miners. Kważi kollha Maltin kienu talent hemm. Meta bil-Kirkara ħadu lik tal-miners kollha Maltin u kważi maġġoranza Kalkariżi kienu. Jiġifieri talent Malti hemm. Jiġifieri jiena naħseb u kulħadd jaf għal-minet tiegħi għal-minet ngħid mingħajr ma noqgħod indur mal-lewża kien hemm min kienu wkoll fil-passat kellu kariga għolja fil-pajjiż illi naħseb onestament, naħseb li għatik bil-mod li għatem il-regoli fil-futbol li l-Malti qiegħed jitfaw lura fil-futbol u l-Malti mhux jimxi il-qoddim. Tara l-Alex Satarjano, il-Kerċo, jaxquk. Jaxquk. Ġifieri naħseb jiena kif kienu kapaċi tilgħu daw il-players, Ryan Kamenzuli, Henry Bonello, kif daw il-players dejjem kienu dejjem jilabu Malta u telgħu sem. Allura jiena nemmen illi jekk kien naqsu mis-saħħa tal-barranin, nemmen illi il-talent Malti kapaċi iwittulu triq. Ħankun sinċir magħkom, kemm nadi dax nitlef il-feeling kellha please, sorry. Ħankun sinċir magħkom. Ma nafx Joseph jiftakarx, imma Marco Antonello 200% jiftakru. Kieku nġibu barranin bħalma kienu. U intom mill-ewwel iċċumbawh l-argumenti tiegħi. Ken Doherty, George Lawrence, Karl Zakkaw, I'm happy. Ibni mhux naqshom, impoġġi fuq il-bank, jew jiena first division. Imma meta llum qed inġibu bid-dovut rispett, laqas jifilħu jqogħdu fuq sajhom ċerti barranin. Dik li tweġġa' Isma' aħna fl-argument tagħna mhux qed ngħidu li ma jkunx hemm barranin, però għalmenu nagħmluha kif kien hemm qabel eżempju Premier ikollok 4. First ikollok 3 u second ikollok 2. Magri, jiena ħanejlek anzi mur oltre minnek. Hemm regola tal-Liġi Ewropea, jiena hija Bosman. Barri kollu, excuse my French, għax il-futbol fottieħ. U l-barri li jħor li daħħal il-var. Għalija dawk, ġiġ daqqa marrani għal-futbol. Switcha għal-futbol bijom. Skużawni għet nitkellem dat-ton forsi antipatku. Imma ħana li l-futbol inħobbu, ħana l-futbol huwa l-qalb. Tawa, inħossu, jien inħoss li kemm Bosman u kemm daw li daħlu l-var serqunna l-futbol. Serquh il-futbol literalment. Mela l-var mhux pasta zati oħrajn jew. Jiena ħankun onest magħkom qed issemmi l-var issa ħaniddefa mill-attenzjoni. Jiena rajt Inter Napoli u kulħadd jaf li bħala minn nies ma tantx għandi simpatija mat-tim ta' Inter, però kien hemm momenti fejn Inter kontra Napoli kellhom penalti ċaru x'immissu bidu. Issa mbagħad il-ħila illi l-penalti li ngħata nemmen illi kien dubjus ħafna, però l-penalti waqt il-logħba kellu jingħata dakinhar li miss ma' idejn id-difensur ta' Napoli kien jista' jeżbal Bonġorno kien. Kien jista' jeżbal. Apparti kontroversji oħra li ħanitkellmu fuq fit-tielet parti tal-programm illi ħolqot naqra burdel ħolqot ħanżol kemm burdel sew f'parti minn supporters Ingliżi ħan insommu naqra mat-suġġett. U l-fatt qabel fejn inkomplima u l-fatt illi idealment il-kampjonat Premier kollu 8 players Maltin u 3 barranin. Għaliex hemmhekk naħseb rajna l-aqwa tal-Premier fis-snin 80, snin 90 meta inti kellek players mill-lokal. Mill-lokal. Għal-belt ta' żmien Doncic li kien jilgħab fuq ma kienx belt kbir jew. Eżatt, ħafna players mill-lokal. Ma mhux għalhekk ġilju. La Perla. Apparti players oħra li ġew. Saliba. Għal-għaz nibqgħu u l-ħamru. Ismani, jiena ħan nitkellem fuq raħalti meta rbaħna l-lig illi kien Rabat kellna il-Manuel Cortis, il-Carmel Busuttil, il-Silvio Vella. Iġifieri kien hemm Edward Azzoppard, dik iġifieri kien hemm kollha li huma rabtin. Iġifieri dawn huma tfal itlaw minn nursery tagħna. Meta ġanna klajna Premier fl-2012 li għamilna sentej Premier kien hemm Josef Karwana, Adam Smir, Dylan Falzon, Kelt Murskat, Gianni Azzoppardi, Ilka Doxxa, Chris, ġifieri daw seba' xemmek ġa seba' daw huma kollha players rabtin. Ġifieri jiena għandi
Naħseb jiena ħaġa li issir hija illi mhux naqtaw il-baranin fil-futbol għax kultant kemm ikollok baranin tajjeb jgħinu biex it-tim ikun iktar challenge, però mhux kulħadd iġib baranin kemm irid. Eżempju jiena Premier ħalli forsi nbiddel naqa' suġġett nagħmilha jista' jkollok sa sitta tlab sitt Maltin u sitt barranin. U hekk tkun bilanċjat it-tim. Però mbagħad insibu klabs li jilagħbu Maltin u Maltin ta' kwalità. Jiġifieri qed jiġuni frasi Hibernians li tellgħu regolament players minn nursery, Cameroon Spartans li dis-sena tellgħu diversi elementi validi minn nursery tagħhom li anke qed jagħmluhom għan-nazzjonal tal-kbar bħal Xejżin Attard, Sven Xerri, Florjana li għandhom Maltin ta' kwalità bħal Dunstan, Vella u Jake Blackmark prattikament ċelt in-niċċa u qed tosserva d-diskussjoni. Hekk qisu. Jiena nixtieq tanżid xi ħaġa oħra. Bisemma Karl Lowell u qal li l-Ħamrun għax semma l-Ħamrun għax ma nemminx li biss din il-ħanettot tal-Ħamrun jemmen li joħorġu xi ħaġa miċ-ċilindru f'Jannar. Issa f'Jannar tittara xi ħaġa. Issa f'Jannar ma tistax inbidlu ir-regolamenti fis-sens li da d-dibattitu. Allura tittara f'Jannar xi plejer se ġib jekk se ġib. X'barranin hawn available u aħna l-barranin li jiġu hawn bir-rispett kollu lejhom. Eżempju, ġu mill-Italja mis-Serje D. Jew xi ħadd kellu inġeri fit-tul. Jew xi ħadd kien bla klabb. Hekk tara l-istorja dejjem hekk kienet il-biċċa. Da mhux ġara darba ħadd tgħid il-Ħamrun ħajrtokkaw it-tim għax ħajġibu hekk. Jew ħażabbaħ għalhom il-klassifika jew in-naxxar għax ħajġibu hekk. I mean, dar tkun hemm pjan. Jiena nemmen għax jekk tim verament tirbaħ il-lig irid ikun konsistenti from day one sal-aħħar ġurnata. Issa jiena personali. Ma rridux nisaw il-format kif inhu Mark, illi din id-darba ħajbda minn zero. Iva mid-darba. Imma ftakar illi jekk tim ikun serju kieku ngħid jiena qiegħed coach ta' tim A biex ma nġib eżempju b'timijiet u naf li qed l-ewwel il-players jekk nara ħajżgaraw fit-tieni kampjonat nikollhom wiċċhom ngħidilhom jekk intom tridu neħdu l-lig aħdmu biex nefitaw decider għax decider on the day ma nafx kif jiġik. Għalhekk qed ngħidlek hekk. Jiena kif qed jimpni temna romantiku fil-futbol, jiena nemmen li l-kampjonat għandu jkun b'10 timijiet u 3 rounds. U hemmhekk ikunu veru kampjonat missielet. Ma jmin jiena ma jinħadd just partitarju għalhekk Antonello bħal nkun qed naraw il-hits. I mean, qed nipprova nitkellem f'dal-programm mhux bil-kappell iswed u abjad, imma bħala supporter Malti li verament bħal kull ħaġa oħra nagħmel fight inħobb lin-nazzjon tiegħi u iktar l-sports li jiena nħobb insegwi l-futbol nixtieq li nara adattata tim nazzjonali forsi ftit iktar il-fuq mill-2000 forsi tiġi eżempju tal-imbirka promozzjoni fin-Nations League. U rajt li ħatirbaħ il-European Cup le, ma jmin aħna mbagħad irridu nżommu ġo rasna li għandna il-limitazzjonijiet tagħna. U ħaġa oħra li Malta problema kbira hija il-players u hawn jiena pubblikament nammira l-Karl li għar sempliċi raġuni li Karl kemm il-darba kemm tkellim miegħu kemm minn Facebook ninduna li siefel it-tifel barra minn Malta. Għax hawn Malta il-ħajja hija komda u ma tantx toħroġ mill-żona tiegħek mill-comfort zone tiegħek biex titlaq il-barra. Jiena nemmen li l-uniku player Malti ħansejjaħlu hekk li verament bħalissa qiegħed jiddistingwi ruħu barra minn Malta huwa l-Guli, Gulajmiel. Tgħidux għax tgħidu Toma jew Basil Toma, I mean, okej, n-nazzjonalità tagħhom hija Maltija, ma trabbawx u telgħu minn xi nursery jew mbagħad u l-barra kif kien għamel Karmel Buzutti l-eżempju. Jien naf jew Michael Mifsud, jew Stefan Ġiljo fil-passat, jew Andrex Kembri, xogħol mill-plesset jiġu moħħi.
Mela, il-ħin qed jiġri verament warajna u qabel ma nagħlaq forsi nagħtu naqra ħarsa ħafifa lejn il-fixtures, skużawni, tal-ewwel ġurnata tat-tieni fażi nitkellmu naqra fuqhom qabel ma mbagħad naqbżu għall-affarijiet l-oħra u nerġgħu ndaħlu lil Roberto fil-kredu. Mela, it-top 6 l-ewwel ġurnata 23 ta' Novembru Floriana Mosta fiċ-Ċentenarju fis-9:30 Birkirkara Ħamrun fis-Satej Kwart fl-Istadium Nazzjonali u fl-Istadium Nazzjonali wkoll fit-5 Slima Wanderers Hibernians. Min-naħa l-oħra l-bottom 6 il-logħbiet kollha ħajntlabu fil-Victor Tedesco Stadium il-ħadd 24 fis-9:30 Gżira Żabbar u fl-4 Marsa Xlok Balzan fil-waqt li t-tnejn mbagħad ikollna Melita Naxxar fis-7. Mela, kumment ġenerali fuq dawn il-logħbiet fil-qosor ħan nkun nistgħu mmorru għat-tielet parti tal-programm. Ara jien nemmenna tat-top 6 nibdew b'rebħa Birkirkara mal-Ħamrun. Draw bejn Sliema u Hibs u rebħa tal-Floriana. Joseph. Le fimnina mhux ħanoqgħod ngħid għax mela erġegli kif ħu paċenzja. Mela Floriana Mosta, Birkirkara Ħamrun u Sliema Hibs huma tat-top 6. Il-bottom 6 għandna Mela Floriana Mosta għal-kemm ismani u Melita. eżatt ħanejlek Antonello jiena mhux ħanagħmel bħal Karl għax ovvjament ħajrġa' jibda lig ġdid, kulħadd ħajinvesti, nemmen kulħadd ħajarma, jiġifieri għalkemm ħażabbar kellhom l-ewwel round diżastruż ħadd ma jista' jiġri, però jiena ħaġa ħanejt u naħseb kulħadd ħjaqbel miegħi, kulħadd ħajibda xejn b'xejn, m'iniex ħanoqgħod ngħid għax dak hekk u dak hekk, jiġifieri rridu nistennew naraw x'ħajjiġri. Minti għattini parti tal-kampjonat għal-closing championship, tinsiex li issa għasmu t-timiet jena biex nejt l-opinjoni tiegħi u li fit-top 6 nistenna l-op verament bilanċjat. Mark, onestament, ma tistax tgħid x'ħajjiġri, ma tistax tgħid minn ħajkun hekk. Naf ħajġri, Ma tistax tgħid minn ħajkun hekk. ma nistax nejt xejġri fil-lop li ġej kieku naf kif għal-kal mur nabbiljet ta' Super 5. Ejwa, ma Jina nix naħseb Ifem jem 18 punt xirdu jingħataw Voldiri anzi 15. fil-bottom 6 nemmen ikun hemm naqra iktar gap bejn it-timiet li qegħdin iktar il fuq fil-klassifika tal-bottom 6 u t-timiet li jinsabu ankrati lejn il-qiegħ. Eżatt, mela, wasalna biex nolqol din il-parti ibqgħu magħna il għaliex wara din il-waqfa ta' riklami jirritorna Roberto De Brincat iżda wkoll niddiskutu naqra dawk li nsejħulhom l-affarijiet l-oħra fejn għandna diversi temi kurrenti x'niddiskutu fosthom is-Sur Parmis illi Rġejt ħadd ir-ruħ, godo! għandu fuq xi tkellem. Allegria! Ħammar wara riklami Kajl ewwel. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin
f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124-8651 jew 7904-7220. Merħba lura t-tieni tielet parti anzi tal-programm Botta u Risposta tal-lejla fejn Mana rġajna qatt Roberto u għandna wkoll xi messaġġi li rridu naqraw minn dawk li dħlu għat-tieni minn dawk li kellna mit-tieni parti qabel ma naqbżu għall-affarijiet l-oħra. Mela, Emanuel Cardona jgħidilna li jaqbel li l-liġi ta' Bosman u l-VAR għamlu ħsara. John Magri qed tgħidilna proset ukoll tajjeb li jkun hemm barranin ta' kwalità ħalli wieħed jitgħallem, ma ukoll madankollu jien naqbel ma' kwota ta' barranin fuq kull livell, eżempju Minor sa wieħed u MHR sa tnej u nsellem kull il-Xarl Antonelli li qed jgħidilna proset tal-programm. Mela, affarijiet oħra u rridu tkellmu fuq il-futbol Ingliż għal xaddu ma tkellimniex fuq l-Ingilterra u din il-ġimgħa kien hemm naqra ta' affarijiet interessanti. Qabel xejn, bl-għajnuna tal-grafika wkoll nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika fejn qegħdin naraw il-Liverpool b'28, Manchester City 23 u mbagħad għandna diversi timijiet illi qegħdin fi spazju ta' 4 punti. Għandna Chelsea, Arsenal, Forest u Brighton b'19, Fulham, Newcastle u Aston Villa 18, Tottenham u Brentford 16, Bournemouth u Manchester United 15 u mbagħad għandna l-kumplament tat-timijiet illi qegħdin maqtuwajn. Tispikka l-fatt li fit-tmiem il-ġimgħa li għadda Roberto ħanibda bik. Rajna il-Manchester City jitilfu r-raba' logħba konsekuttiva fil-kompetizzjonijiet kollha li jinkludu wkoll id-damdima li qalgħu mal-Sporting Lisbona fuq Champions League se nitkellmu żjed il-qudiem ukoll. Tgħid hemm ċertu plejer f'nofs il-gawt li qed jinħass Roberto? 100% jiena naħseb din hija l-ewwel darba kemm ilu Guardiola fil-karriera ta' coach li qed jiffaċċja dat tip ta' kriżi. Ovvjament is-serit juri veru l-livell tiegħu. Tajjeb li ngħid ukoll li s-City din is-sena ġew milquta minn ta' injuries, ġifieri mhuwiex Rodri biss, però naħseb l-iktar plejer tinħass huwa Rodri. Ovvjament jidher biċ-ċar li Guardiola m'għandux ir-replacement tiegħu. Però naħseb hemm bosta fatturi oħra, ġifieri naħseb anke xnijat li
da ħajkun l-aħħar staġun ta' Guardiola, l-fatt li ħajtlaq Begiristain u ġej il-direttur tal-Sporting Lisbon meta tajb infakkar li għall-ewwel Amorim kienet jissemma ma' City qabel ingħaqad mal United. Jiena naħseb hemm bosta fatturi u ħanejduha kif inhi. Klabb għandek kemm għandek flus, għandek kemm għandek riżorsi, ma jistax jibqa' jirbaħ għal dejjem. Dija rajnija bil-Bayern Munich, klabb li għandu riżorsi kemm irid fil-Ġermanja, ukoll għadda minn mument ta' kriżi bħalma nafu l-istaġun li għadda u naħseb din is-sena għaddejjin minnu s-City. Ovvjament fatturi differenti, però naħseb li l-era Guardiola waslet lejn l-aħħar battuti tagħha u nimmaġina li għall-istaġun li ġej Manchester City ħajkollhom manager ġdid. Liverpool, 5 fuq kulħadd. Sa fejn taħseb li jistgħu jaslu dis-sena? Għanejlek il-Liverpool kien hemm ċertu xettiċiżmu meta ovvjament Klopp ħabba li ħajitlaqu sakemm inħatar slot, ovvjament tal-manager ġej minn lig inferjuri ħafna lig Ingliż. Però sissa he's proving himself, tinżalu l-kappell, bħalma tkellimna kien intelligenti biżżejjed li kompla jibni fuq dak li sab, mhux bħalma jagħmlu ċertu managers jew ċertu coaches iħottu dak kollu li jsibu u jippruvaw jibnu dak li jkollhom f'moħħhom. Ovvjament il-Liverpool kienu iktar tim konsistenti sissa, ġifieri mhix sorpriża li jinsabu fejn jinsabu. Irnexxielu jerġa' jġib l-aħjar minn ċertu players bħal Salah pereżempju, bħal Gakpo, bħal Diaz, jiġifieri tagħti mertu wkoll għax-xogħol li qed jagħmel dan-manager. Però ovvjament il-lig huwa twil, qatt fadal ħafna logħbiet. Il-kampjonat Ingliż nafu kemm huwa kampjonat kompetittiv. Jiena aktar kieku nibbaża d-diskussjoni fuq pereżempju d-diżappunt apart ta' Manchester City ta' Arsenal, pereżempju, li daw dal-aħħar sentej kienu dejjem qrib li jirpu l-kampjonat, però dis-sena minkejja l-akkwisti li għamlu mhumiex iżommu l-livell ma' Liverpool. Għandek il-fattur Chelsea wkoll, li pereżempju kull staġun jagħmlu rivoluzzjoni kemm fl-istaff tekniku u kemm fl-iskwadra u għadhom mhumiex tim li ċċellinġew għall-unuri. Issa ovvjament wieħed hemm kurżità biex jara l-Manchester United taħt Amorim kif ħajaffettwaw taħt Van Nistelrooy bdew jaqbdu triq tajba għalkemm ovvjament ma kinux perfetti. Però ovvjament issa mstennija biex naraw taħt dal-coach fenomenu kif ħafna ndeskrivewh kemm it-tajjeb li jagħmel ma' Sporting Lisbon kemm ħajkun kapaċi jesportjah u jieħdu ġewwa Old Trafford. Hemm ħafna fatturi, naħseb il-fattur vantaġġ li għandhom Liverpool huwa li fil-waqt li huma qishom għandhom nukleu ta' players li qed ikunu konsistenti, allura tiġibu riżultati, it-timiet l-oħra għaddejjin minn fażijiet alternanti daqqa jkunu tajjeb u daqqa jkunu ħażin u dan ovvjament qed jiffavorixxi lil Liverpool biex jibqgħu f'ras il-klassifika. Sa dan it-tant ukoll din il-ġimgħa faqqa skandlu fl-Ingilterra fejn ħarġet l-aħbar illi kien hemm uffiċjal David Coates li wkoll huwa internazzjonali illi l-ewwel rajnieh f'xi video jitkellem kontra Klopp u kontra Liverpool u min-naħa l-oħra illum it-tabloids Ingliżi ħarġu aħbar illi rat lil dan l-uffiċjal jisnifja xi trap abjad waqt Euro 24. Karl, ma nafx hekk forsi nistax nieħu kumment minn għandek fuq għal il-biċċa tax-xogħol jew Joseph. Fuq li waħda, għax semmejtni. Fuq dal-iskandlu ta' Coates. Mela ħanejdilkom xi ħaġa. U tad-daħni, vera tad-daħ. L-aħħar safra li konna. Laqqas temnu s-City, x'mentalità hemm. U t-tfal tagħna dażdu tim tal-FA, forsi jafhom Roberto, Nardu u Coach Niki, għaqdu nukleo ta' tfal u morna 4 tim nilagħbu l-Ingilterra. Ma Liverpool nerbħu. Ħatitqu bli ħanejdilkom ħatitqu.
Tgħidu possibbli? Ngħidilkom iva possibbli. Ma nerbħu ma' Liverpool, nerbħu ma' Sheffield Wednesday, nerbħu ma' Stoke, l-uniku telfa ta' minn kienet ma' City. Kemm nixtieq li hawn xi parent ieħor milli kien qiegħed hemm. Temnu li daw anka fit-tfal jippruvaw ifottu u ċempilt il-missieqa li kif mortu qedlu tlifna tuwan. Għalli. Immemmu tu mod kif tittef, avolja livell ta' tfal. Daw pereżempju nkunu qed nattakkaw aħna u daw ġeneralment jilabu 4 quarters. Il-lob ta' tfal. U daw xiex. Pereżempju nkunu qed nattakkaw u jinsaffar biex tispiċċa l-logħba u tlifna tuwan. U meta ċempel din missier għalli għafet għadha bi kbira. Għalli ma taromx il-kbar il-mentalità tagħhom. Jiġifieri is-City bir-rispett kollu jien għalija għalkemm kienu nimx ġdid fl-Ingilterra imma il-kampjonat Ingliż nemmen li għamlulu ħafna detriment. Kulħadd jgħid bislott. All right. Qed jirbaħ. Nibħal meta inti qed tagħmel kejk. Jekk qed titfazza ukoll qed jikħelu tajjeb, ma tistax tgħid le, imma qed ninsew ħaġa. Lil Liverpool is-sena l-oħra kif saru jafu li ħed Klopp krollaw. Għax jiena li jekk inqisu dak il-ġeli Klopp, jaqgħad kollox. U il-plejers tant ħassuha li spiċċaw. Biss, dis-sena they were revived. Imma revived bir-rispett kollu mhux għax hawn da slotta. Għax biex aħna dejjem għaddejna minn fuq ir-Roma. Ma naħsibx li minix ngħid xi coach ħażin, damma naħseb fadal biex illibsulu l-kuruna tar-rant, il-dan slott. Ġifieri issa, sfortunatament ta' dak il-referi. Il-referi summa muqani wkoll. Fuq il-referi sanda ħafna xi ngħid, ibda minn dak il-barri u qatt ma naħferlu għax 3 kwarti tal-inkwit li qegħdin fih ir-Roma u minħabba l-fatt li jenna telfuna l-Europa League b'mod viljak. Referi rinomat Ingliż, ġifieri kulħadd jaf minnu għax irrid ngħid ismu. Ġifieri kieku Roma ngħidilkom ħadna dik il-final 3 kwarti tal-problemi li għandna llum. Mhux qegħdin hemm għax naf ngħidlek jafat Mourinho jmexxina. Imma id-dinja dik hu. Mela, qabel ma nqilbu fuq Roma, ħalli morna aktar lura biex anke konna tingħaq spazju lil Marco Joseph jgħidu tagħhom. Joseph ma stajtx ma nsemmijiex illum il-wirja inkredibbli li għamiltu l-Milan ġo Madrid. Efemni, jena naħseb, first of all, jena niftakar ħanik xef karta kif spiċċajna Roberto kien qal jekk lu kemm taħseb qal 3-1 Real Madrid u ġib bil-kontra. Ġifieri kontra l-Juventus aħjar jgħid li erba' b'xi ħajl l-Juventus. Forsi tiġi bil-kontra. Però femni kienet. Garax birbi għadik ta' Le, kontra xulxejn, entu Roberto dik kien. Ekku, ifimni, però. Anton, ħanamel il-pronostiku tiegħi erba' b'xi ħajl Milan tajjeb. Le, ħanejlek waħda, jena onestament, Real Madrid, ħanejlek jena il-prestazzjoni ta' Milan kien ħafna aħjar minn Real Madrid u naħseb stajna kabbarna l-iskoru għawek jena ħija u kollu għafen kbir ta' Real Madrid, ġifiri kont iktar għal-qalbina għal-loba. Però għamilna loba tajba, ġifiri r-rebħa li kienet meritata, Reinders kullħat kien inform leja u reġa ġi inform, ġifiri naħseb it-tini goġi, it-tini u t-leg goġi minn assist tiegħu, ġifieri kontra Real Madrid għamilna logħba kbira. Però ma nafx hekk issegwuhx, hemm programm li jagħmluh Michael Richards, Jamie Carragher, Thierry Henry u hemm tfajl oħra magħhom bħalissa isimha mhux jiġi. U Thierry Henry għalhekk. Fis-sema jkun meta toqgħod tara dak il-programm naħseb tiċċaqsal toqgħod. Bessa taħseb Mark, Thierry Henry. U Michael Richard, Jamie Carragher Thierry Henry għallu were you surprised with the result, kont sorpriż ġifieri u dan waqt li kienu qed jintervistaw il-Pulisic.
U Thierry Henry għallhom laqqas xejn għax għallhom ir-Real Madrid il-problema hija li tant għandhom players tilel illi kulħadd qed jilgħab biex jidheru mhux jilagħbu għat-tim, tantu hekk kulħadd qal għaġeb Mbappé, letteralment Tomori daħnu. Il-Vinicius Junior Emerson Royal żammu apart il-penalty li ġara waqt il-logħba, ġifieri xina kif skuraw il-penalty qed ħajjem li hawnna. Però naħseb jiena fiċ-Champions League l-istess kif qal tajb ma tix tagħmel hype fiċ-Champions League kulħadd jilgħab biex kulħadd juri x'jaf fiċ-Champions League speċjalment kontra l-aktar tim li lifdaw laħas id-domna l-Ewropa. Jekk ħammur fuq logħba ta' Cagliari kellna l-logħba f'idejna, però naħseb affeġa Paolo Fonseca. Jiena li daħal jiddefendi fl-aħħar 10 minuti għalija għamel żball nemmen illi dik is-sab kienet tajba però naħseb fl-aħħar ġiex minuti. Ġifieri kontra Cagliari ġifieri bażikament armejna l-punti. Issa xettek li qed nisena kontra Juventus ma l-Inter ħadd ma sena li ħanerbħu. Mar-Real ħadd ma sena li ħanerbħu mhux qed li ħanerbħu kontra Juventus. Imma nemmen illi ħatkun logħba sabiħa tkun logħba 50-50 ġifieri. Mela, għada kemm daħlet aħbar oħra rigward David Cook, dan il-referi, illi dan apparentement kien qed jippruva jarranġa parti ta' droga qabel il-logħba Tottenham Hotspur Manchester City. Aħbar li daħlet bħalissa minn fuq is-sit ta' Talksport. Antonello, jekk ma jimportax nagħmel domanda fuq dal-każ, David Gutz, David Cook. David Cook, ġifieri huwa kien xogħlu ma' Tottenham jew ma' City kien ġifieri uffiċjali. Kien referi għal ġiena. Referida, Voldiri da għandu pata fluna akkużi Voldiri jitkellem kontra Klopp, issa għabdu jisnifja droga u anki hawnhekk jidher li għandu kasta droga qabel il-logħba Tottenham Manchester City. Voldiri. Jiena għalija personalment ħanaqtaħħa fil-qasir jekk. Sospis Jiena lija mhux Ton, dan tibda tarahom mok fil-bitħa? Fimni? Jew le, Ton. Mela, jekk nistgħu naqilbu d-diskors naħseb li aħjar. Għax fil-bitħa tal-ħabs ħaj jispiċċja da mill qed nara jien. Fimta? Imma, Ponti Joseph. Possibbli ġifieri da mhux se spiċċja l-ħabs ma nafx jien. Ma nafx, imma wisprof ikun. Jiena ħanejlek Karl, jiena first of all naqbel jekk li għandu spiċċa l-ħabs, però jiena għalija l-FA Ingliża mingħajr ma ħasbet għandhom b'effett immedjat joħdulu l-liċenzja ta' referi. But you just space. Imma li ma jerġax jirrefja, ġifieri laqqas jekk jagħmel programm u joħroġ ma jerġa' qatt jirrefja dan. Għalija. Mark, x'taħseb? Fuq del-kontroversja, vera ma tantx segwu futbol Ingliż, imma from the outside nitolbok. Muted Mark. Nitolbok tixel mikrofonu wkoll. Mela, jien il-futbol Ingliż ġast insegwi klassifika u naqra x'inhu għaddej fuq mhux nidħol fid-dettall kif nagħmel fil-futbol Taljan u l-futbol Malti. Biss però fil-futbol Ingliż naħseb illi minkejja l-City veru ħadu 4,000 naħseb qed toqrob it-tmiem tal-lera tagħhom għax hemm dawk il-bidliet interni bħal direttur sportiv issa probabbilment jitlaq Guardiola u daw għandhom din il-każ għaddej. Bellaħtni b'dik li bdejt tgħid inti ta' tfal ta' nursery u tim li sorprendini ġol Ingilterra forsi min jifhem fil-futbol Ingliż jista' jikkoreġini huwa Nottingham Forest. Iva? Illi qegħdin ma' L-ewwel tlieta. qed tilfu l-aħħar logħba. Xi plejer li żgur li ddiżappunta u ma nafx x'inhu jiġri. Issa llum fis-sens ma nafx jiġri fis-sens qalu jista' jiġi lura l-Italja huwa Chiesa. Last ieħor Zirkzee. Zirkzee każ ieħor u kellu bżonn Zirkzee jilbes l-iswed u l-abjad tal-Juventus, speċjalment hemm Thiago Motta, forsi jintrasforma nsibu xi proxmu jiskuri għal gows imma ma rridx naqbes mill-linja. U sorprendejt ruħi fin-negattiv
il-biċċa xogħol ta' referees għax aħna noqogħdu ngħidu għax ir-referees Taljani, imma il-problema isa madwar il-globu qiegħda L-Ingilterra Għax livellu ikun hemm referees li offendi l-klopp jew jgħid kliem injurious kontra l-klopp. U mbagħad jagħmlu daw il-ħmerijiet ftakar li at the end of the day it-tfal għax hemm poġġi l-nifsi meta jiena kont tifel su lej daw in-nies bħala eżempju għalihom. U żgur ma tantx huwa xi eżempju sabiħ dan li għadu kif jagħmel dan ir-referi. Mela, nitkellmu naqra issa U ħaġa oħra, Antonello, Chelsea, Chelsea dob dak jeżistu, ngħidlu taħwit. Imma sissa għata li tilfu ma' Liverpool u ma' City qed ikollhom kampjonat prestiġjuż, Improvjaw ħafna, improvjaw ħafna. Jien naħseb Maresca sabu the right man. Mhux qed ngħidlek li ħajkaxkal kollox kif kien għamel Tuchel, però nemmen illi fis-sena mhux dis-sena, nemmen is-sena li ġejja naħseb kapaċi jerġgħu imorru b'xi ħaġa f'idhom. possibbli wkoll għalkemm jidher li diġà ġew eliminati mill-Carabao Cup. Mela għax naf li Karl miskin ilu biex ilu jikkarga għall-item li jmiss li għandna fuq l-aġenda. Ranieri. Tidher kuntent ħafna bl-għażla tiegħu. Ara, mela, jien nixtieq li Ranieri isalva biss ir-Roma, kemm nixtieq li r-Roma ma nitlux l-Ewropa. Definitely. Kellek tgħid, Addirittura. Iva, ħanejlek il-għala. Għax fl-aħħar daw id-diriġenti intebħu li Ruma hija xi ħaġa differenti, Ruma bla romanità mixej. Ruma la l-Inter, la l-Juventus, la huma l-United huma differenti. Huwa annimal partikolari u daw kif qatt neħħilhom ir-romanità minn ġo fihom speċċaw. Mourinho ta' bniedem wajs li kien x'kien jagħmel, kien jakkusta supporters. De Rossi, m'hemmx għalfejn ngħidilkom, Roma stadok, Huwa l-qalb tar-Roma hu. kien żball madornali li id-diligenza lil De Rossi sparaw lem imma dak perswas li dak ġara minħabba li jina suloku nispiċċat wara ftit telqeti u issa Ruma reġa' irrenja il-paċi Rumana x'jiġifieri, jiġifieri reġem xi ħadd li huma minn tagħhom għal tagħhom u mhux talli hekk talli id-diriġenza tantalmu mill-iżball. Għax dak is-sarjaħ fil-ħajja. Jien kien hemm teacher kien jgħidli mhux kemm tisbal jgħid, kemm titgħallem mill-iżball. Mhux kemm taqgħod, kemm il-darba terġa' tqum u kellu raġun. Darba d-diriġenza talmu għax anke l-Ranieri ħajżommu hemm magħhom u jekk Alla jrid il-proġett is-sura jibda sew. U jalla is-City marru ħażin ħalli min jaf. Forsi issa diħna naw il-Guardiola fuq il-Bank tar-Roma bħala coach. Trittom fuq l-karta. One set of May. Isma' il-problema tar-Roma mhux il-flus ta'. Ħanejlek Karl il-verità hija waħda. Il-problema il-problema tar-Roma kienet sewwa, il-problema tar-Roma taħt il-Fredkin kienu l-affarijiet tal-fair play finanzjarju. Għax daw huma wieħed mill-iktar nis-sinjuri tad-dinja. Dis-sena ma rajthomx nefqu 100 miljun, nefquhom 100 miljun. Però ħanejlek Karl, meta jiena drajt ħaġa waħda u daħan tkellem fuq it-tim tal-Milan tiegħi stess. L-ewwel nett jiena onestament naqbel miegħek fuq il-każ ta' Ranieri naħseb Roma għamlet qasla tajba, però jekk immur lura fil-bidu tal-istaġun De Rossi ma kellu jitneħħaq qatt għax dan is-sena l-oħra għalija mirakli jagħmel. Jiġifieri. Però jiena naħseb fejn l-Amerikani fil-futbol mhumiex ħajitlu kif kien Berlusconi b'dik l-enerġija li jerbħu. Ħajitlu b'enerġija li jagħmlu n-negozju. Jiena ħan nitkellem fuq it-tim tiegħi ta' Milan jew Oaktree tal-Inter. Taħseb li dawn jimpurtom jekk it-timit tagħhom jerbux jew le? Iva ta'. Ma naqbilx miegħek skużani, jiena onestament. Ħalejlek il-għala. Mela inti xtrajt xi ħaġa sewwa.
nkunu business minded. Mela, inti segwejtu l-intervent għal dak ir-raġel fuq Osimhen? Li ma intervent bħalissa. Meta konna qed nitkellmu fuq tanna fuq l-logħba. Meta qal-qaron, iva. Inti x'jaqbillek tagħmel? Tim imurlek ħażin ikollok plejer jiswa 100 miljun u jiġik jiswik 20 miljun, jew ikollok plejer ta' 60 miljun jiġik jiswa 150 miljun. Dan inti awtomatikament taħdem biex tirbaħ. Ekku. Għax hekk inti da dejjek, issa qed nitkellem mill-lat ta' businessman. Kieku jien l-investiment li nagħmel irdu lura. Inti għalfejn dejjem l-Italja l-ewwel ħaġa li ppruvaw huwa li jkollhom il-ground. Għax dak għandek l-introjtu. Jiġifieri jien din inkazza l-Italja, ir-Roma qalawna f'wiedna biex ikollna ground. Tafu wara l-Milan. Inti taf x'timkellna aħna Salah, Ellison, Rudiger. Ħalla spiċċajna biħħejna l-kulħadd taf għalfejn. Minħabba l-fair play finanzjarju għax kieku tawna l-permessi jkollna ground, jien ngħidlek ir-Roma wieħed mit-top 10 għalkemm issa qegħdin fit-top tal-Ewropa, imma konna nkunu minn dawk it-top. Stila mhux kan ngħidlek Real Madrid imma konna nħabtuhom mal Borussia Dortmund. Roma partikolari, u jien ngħid anki issa Roma nemmen li hemm xi intriċċi mafjużi. Ifhimni, ħaġa oħra li hemm fl-Italja Karl, ngħidu kollha sejna l-Italja mill-iktar pajjiżi uħobb, però hemm burokrazija kbira hu. Ma min iridu, għax mal-Milan u Antonello jaf, mal-Milan u mal-Inter biex jagħmlu l-ground qalawlhom qalbhom. Tantu hekk. Kemm ilhom? Kemm ilhom? Minimum 20 sena? Minimum. Issa l-Milan għamlu biċċa xogħol qabdu u qed jaħdmu fuq biex imorru San Donato, ġifier ħajmorru barra minn Milan. Ġifieri l-iktar skwadra popolari f'Milan, l-iktar skwadra popolari f'Milan, ħajmorru barra minn Milan, il-Milan. Ġifieri anka di li bir-rispett kollu s-sindku ta' Milan qatt jiġi b'ħafna ċajt. U hekk kien għalija issa orrajt San Siro huwa grand minn l-istorja, però Nista' ngħaddi kummenti jogħġobkom? Nżommu fil-qosor nistanna biex nagħlqu l-programm ukoll tfadal topic ieħor. Għaddi kumment inti Joseph, u bat Roberto u ma topic li jmiss. Jien kien għaddi dal-kumment u kolli nħallikom, skużawni. Dwar Ranieri naqbel ma' Karl li f'dal moment hija l-aħjar għażla. Ovvjament Ranieri huwa supporter ta' Roma, ex-player ta' Roma, ġifieri għandu l-qalb tħabba tal-ġallorossi u naħseb li wara l-ħafna frejjeġ li għamlu Fred kien forsi fl-aħħar fetħu moħħhom dil-għażla u t-tim ta' Roma jerġa' jieħu ruħ. Dwar il-grounds u l-fair play finanzjarju, eċċetera, ħanejdilkom. Din hija parti mill-burokrazija li hemm fil-Peniżola Taljana, hija l-mentalità antikwata u ta' burokrazija li hemm fl-Italja. Sfortunatament, fis-snin li moddija kellhom l-aqwa kampjonat fid-dinja u raw kif għamlu u fottewh, right? Ġifieri din hija mentalità Taljana f'kollox, mhux fil-futbol biss imma f'kollox. U forsi jibdew jiċċaqlu l-affarijiet, ġifieri però jien anke dawn l-investituri barranin bħalma semma Joseph, jiena xejn ma jogħġbuni, il-futbol kien sabiħ meta kellek president li kien supporter tal-klabb. Berlusconi? Tħabba tal-klabb kellek il-Berlusconi, il-Moratti, Agnelli, De Laurentiis, il-Viola tar-Roma. Dawk huma kellek bħalissa ma jistax jiġi nies ta' Sampdoria, Mantovani li rebaħ il-lig ma' Sampdoria, dawk kienu l-veru presidenti, dawk kienu veru nies li jinvestu l-flus fil-futbol, mhux jinvestu l-flus biex ikollhom profitt, imma jinvestu l-flus għax kienu jħobbu l-klabb u kienu jħobbu l-logħba tal-ballun. Sfortunatament il-futbol illum sar negozju bħalma kulħadd jaf, dawn l-investituri jaqbdu jixxu klabb, right, jinvestu somma flus u jippretendu li jqalgħu triplu, right? U dawn huma waħda mill-elementi li qed teqret il-logħba tal-futbol, apparti il-ħafna deċiżjonijiet li qed tieħu mill-UEFA u mill-FIFA li fl-opinjoni tiegħi erdu is-sbuħija tal-logħba tal-futbol. Right? U nazzarda ngħid fis-snin li ġejjin l-affarijiet ħajmorru ħafna l-lar
mhux għall-aħjar. Rajt, iktar ma ħajdaħlu t-teknoloġija fil-logħba, iktar ħajqerduha. U għada pitada nerġgħu niġu hawn nitkellmu nibdew nikkritikaw kemm il-logħba tal-futbol saret tedjanti, kemm saret kera, kemm ma fadilha interess. Rajt jiena ħansemmi l-aħħar punt u nieqafaw. Biżżejjed illum qed jara ħansemmilkom ismijiet ta' players, Totti, Del Piero, Maldini, right? Kollha players Baresi, kollha players li jsejħulhom bandiera tal-klabs. Semmu li player illum fejn issib player aħta l-karriera kollha tiegħu ma' klabb. Imkien. Għax illum il-flus ħadu over. Illum il-flok ma għandu l-valur li kellu fi snin 70, fi snin 80, fi snin 90. Illum l-unika valur li fadal huwa il-but. Right? Dak biss. U bekk il-logħba tal-futbol inqerdet bil-betting li ovvjament daħħal balla korruzzjoni mad-dinja kollha. Right? Irridu nagħmlu t-teknoloġija biex ta' parsi ntejbu l-logħba tal-futbol u fil-verità rednija u dawn l-investituri li ovvjament lan tagħhom mhux li jaraw il-klabb tagħhom javvanza quddiem sportivament imma li l-accounts tal-kumpanija jikbru u jitriplaw. Jien ħajkolli nħallikom ħbieb niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Good night, Rob. U grazzi. Mela biex nagħlqu Mark. UEFA Nations League apparti li l-Ingilterra rebħet b'mod konvinċenti u l-Italja għadha fil-vantaġġ imma fil-battuti finali. Naħseb l-iktar ħaġa li rridu nagħtu każ hija l-mumenti deċiżivi li se jkollna fil-grupp detnej mod speċjali nhar is-Sibt Andorra Moldova fis-sitta. Malta li għandha bżonn li l-Andorra almenu tieħu punt minn din konfront qabel ma mbagħad it-tlieta f'taqali jkollna l-logħba bejn Malta u l-Andorra. Mark, il-kummenti tiegħek. Għala fuq tim nazzjonali Malti, nittama li jkompli fuq il-prestazzjonijiet pożittivi li kellu kemm kontra l-Moldova, x-xalli ħorru iktar kmin kontra l-Liechtenstein. Jalla fil-nazzjonal il-plejers kollha joħorġu mhux mit-tifsa, Antonello, inti tifhimni għala imbagħad ikun imissillu tal-klabs. Fakkarni tieni mistoqsija. Andorra Moldova s-Sibt. Issa aħna din nagħmlu del-ħajb kbira fuq il-logħba tagħna it-tlieta, jaf. Il-logħba tagħna it-tlieta tossanna biss tat-tieni post biex imbagħad niġġieldu għall-playoff. Eżatt. L-objettiv tat-tim Malti da kollu li nawguraw li l-Andorra tagħmel miraklu. Diki. L-Andorra tagħmel. Ma nafru aħna mhux tagħmel miraklu ħaddieħor. Ma issew iż-żmien ta' għax jiena akbar minnkom, jien għandi 46. Dal-aħħar taf kif sir tistra I always rely on myself. Mhux ħeġri u x'għamel ħaddieħor. Il-problema Malta tiddependi mill-Andorra issa. Naf. Għaxana t-birka. Skużawni, l-ewwel pass huwa nhar is-Sibt. Mela, ma nafx tidu ġinżidu xi ħaġa Carlo Joseph fuq dan il-punt bil-ma nagħlqu. Le, jiena nittama li nhar it-tlieta jiena ħankun preżenti fil-ground nerġgħu naraw il-Malta tagħmel prestazzjoni kontra l-Moldova, llum rebħu tnejn xejn kontra Liechtenstein, ġifieri però kif qalu huma vera forsi x'nagħmlu aħna però xultant sfortunatament inti trid tiddependi minn timijiet oħra. Jien it-tifel tiġi qalli imorru tlieta l-ground qed mmorru. Jien hemm ħankun Karlu wkoll. Tajjeb issa aħna naraw naqgħu impenni jkollna qabel ma niddeċiedu. Mela, grazzi lil Mark, Karlu u Joseph tal-interventi tagħhom illum, grazzi wkoll tmur lil Roberto, grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna Beauty Wisdom il-Katalan, Michael's Butcher u The Barber u minħeġġukom biex ukoll tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri jekk għal ovvjament tkunu indirettament qed tgħinu lilna nkomplu ntellaw programmi ta' kwalità, programmi illi bħal dan għamlu ftit ieħor ikunu wkoll fuq il-YouTube channel tagħna. Tinsewx tidħlu tagħtu subscribe ħalli ma titilfu l-play mill-kontenut kollu illi noħorġu ta' kull ġimgħa. Il-programm li jmiss suppost se jkun il-ġimgħa d-dieħla imma nħeġġukom biex issegwu dejjem il-medja soċjali tagħna ħalli nkunu nistgħu wkoll
naġġornawkom fuq il-prosegwu tal-programm Botta u Risposta li żgur huwa illi fil-25 ta' Novembru jirritorna bil-ħin tiegħu ta' nhar ta' tnejn fejn ukoll se nkunu qed niddiskutu Milan Juventus imma qabel il-ġimgħa d-dieħla nippruvaw nagħmlu programm ieħor forsi jirnexxielna nġibu xi intervista live ukoll ma' xi personaġġ mill-futbol Malti tal-passat. Mela, sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela, Mark Xkembri, Kyle Parnis u Joseph Magri nsellmulkom intukom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb, komplu segwu l-Kamra Sportiva l-iktar aġġornamenti tmiem il-ġimgħa wkoll ser ikun qed jitratta l-iktar id-darts u il-finali tal-muturi bi naraw naqra Jorge Martin jirnexxilux jeleb l-isfida ta' Pecco Bagnaia u jirbaħ ukoll il-kampjonat. Lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u Risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.